Poeżija qasira ma li fil-qosor tagħha tiġbor intensità kbira. Biljett ta' suwiċida. Il-petali qed jaqgħu fuq il-mejda. U rmit is-sigarett ħaraq li jidi. U inti m'hemmx li tiġi. Il-bist pulit u ndlikt bil-fwejjaħ tiegħek. U xelt il-lampi kollha ta' dil-kamra. U inti m'hemmx li tiġi. Se nsakkar kull imkien u nżarma kollox. Jekk tiġi, ħu l-biljett u l-bes l-iswed. Ejdilhom miet biżball, għax biżball twilet. Jekk tiġi. Poeżija qasira ma li fil-qosor tagħha tiġbor intensità kbira. Fuq din il-poeżija għandi żewġ kummenti qosra. Riflessjoni dwari u riflessjoni dwar Oliver Friġġieri. U dan għaliex il-letteratura hija dejjem logħba, hija dejjem kooperazzjoni bejn min jiktibha u min jaqra. Nibda bija. Jien inħobb il-letteratura illi magħmula mill-parabola. Hija storja, hija metafora li tiżviluppa f'allegorija. Li inti tista' taqra meta tkun żgħir u tifhimha mod, terġa' taqra meta tkun ikbar u din l-istorja qisha tikber miegħek u tibqa' tik tifsir differenti. U allura tibqa' valida dejjem. Jiena nħobb pereżempju il-ħrafa ta' Pinocchio. Ħrafa ta' tfal, imma il-kbar li jaqrawha profondament għandhom isibu tifsira profonda anke fiha. U għaliex qed ngħid dan? Għaliex jidher li din il-poeżija għalkemm qiegħda titkellem fuq suwiċida maħbub li għamel is-suwiċidju, fl-istess ħin jista' jkollha tifsira oħra, tifsira iktar profonda. Dejjem jiddependi minn kif joħodha, kif jifhimha, min jaqra. U x'nifhem biha jiena. U allura se ngħaddi għat-tieni riflessjoni. Jiena nara li f'din il-poeżija iktar minn suwiċida, minn maħbub li jikkommetti suwiċidju għax il-maħbuba ma tasalx, ma tiġix, hemm dik li insejħilha asinkronija. Tema li Oliver kemm il-darba ittratta fix-xogħlijiet tiegħu. It-tema tal-istramp, kif jismu l-ktieb tiegħu, li ma jsibx it-twettiq tiegħu, li jħossu dejjem stunat mal-ambjent u man-nies li jdawruh. Iħoss li qatt ma sab postu. Iħoss li kif tgħidilna l-poeżija twieled biżball u jmut biżball. Ħajtu kollha qiegħed ifittex it-twettiq tiegħu, jixtieq li jasal għar-realizzazzjoni sħiħa tiegħu. Imma ma jsibix. Jiġba, jistenna u jitlaq, jikkommetti s-suwiċidju. Imma kellu raġuni jew le? Stenna biżżejjed? Forsi kien ħajilħaqha fil-ħajja dan it-twettiq kien se jilħqu? Il-poeta jħallilna miftuħa. Fil-fatt jgħidilna jekk tiġi. Għaliex mhuwiex żgur jekk din il-maħbuba ix-se tasal jew le. Naħseb illi anke fil-livell reliġjuż nafu li Oliver kien persuna reliġjuża ħafna u kiteb ħafna fuq it-tema reliġjuża. Fil-livell reliġjuż nistgħu naraw ukoll
vjaġġ ta' vjaġġatur, l-interpretazzjoni nisranija tal-bniedem bħala vjaġġatur li tul ħajtu kollha ma jsibx l-twettiq tiegħu, anzi għandu jistenna illi jsibu fil-ħajja l-oħra.